Il-familja tal-ġurnalista assassinata Daphne Caruana Galizia għamlu talba urġenti għal laqgħa mal-Avukat Ġenerali sabiex jitolbu aktar dettalji dwar il-maħfra preżidenzjali għal Jorgen Fenech. Skont il-Journal Times of Malta li żvela dan fl-aħħar ħin, il-familja sa issa għadha bla tweġiba għat-talba tagħhom. L-imprenditur magħruf Jorgen Fenech kien ġie arrestat ftit tal-jemilu fuq il-jott tiegħu u ħireġ mill-Ibra Maltin kmieni filgħodu u nhar it-tnejn għamel talba formali għal maħfra preżidenzjali huwa jinsab implikat fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u huwa wkoll is-sit tal-kumpanija 17 Black li skont emails li ġew likjati fil-Panama Papers kellha arranġamenti biex tgħaddi 5,000 euro kuljum fil-kumpaniji sigriti fil-Panama tal-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u tal-ex Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi. Fl-aħħar jiem żvelajna kif Jorgen Fenech lest jagħti din l-informazzjoni biss kemm il-darba jingħata l-proklama. Jidher ukoll li hemm dubji serji dwar ir-rwol eżatt ta' Jorgen Fenech f'dan il-każ ta' qtil u mhux esklus li anke hu seta' aġixxa bħala middleman. Xenarju li jagħti dimensjoni ġdida għal dak kollu li ssistejna għalih fl-aħħar ġimagħtejn. Din l-informazzjoni żvelata minn Net News baqgħet qatt ma ġiet miċħuda mill-Gvern.